Ir-Reġina Elizabeth II Re Karlu III żar pajjiżna diversi drabi minkejja li ommu u missieru għexu f'Malta bejn l-1949 u l-1951 Karlu kien tħalla Londra flimkien ma' oħtu Anne. Ta' 6 snin fl-1954 il-Prinċep Karlu żar Malta l-ewwel darba meta ommu u missieru ġewwa żjara rjali f'pajjiżna. Waqt din iż-żjara kien hawn ukoll il-Prinċipessa Anne fl-età ta' 3 snin. F'Lulju tal-1968 il-Prinċep Karlu ġie f'Malta biex ifakkar iċ-ċentenarju tal-klabb lokali tal-polo fejn anke lagħab fil-kampjonat li sar fil-Marsa. Din iż-żjara ġiet imnebħa miż-żjara li għamlet fil-ground fil-Marsa fiż-żjara li għamlet il-familja Irjali 14-il sena qabel. Sena wara fl-istess sena li saret iċ-ċeremonja ta' investitura bħala Prinċep ta' Wales, Karlu ġie f'pajjiżna biex jattendi għal ċeremonja ta' gradwazzjoni fl-Università u anke inawgura il-kampus il-ġdid tal-Università ta' Malta fl-Imsida. Karlu reġa' ġie f'Malta f'Mejju tal-1972 mal-bażi navali tar-Renju Unit hekk kif fil-Port il-Kbir daħal il-bastiment HMS Norfolk. Dawn l-aħħar 3 żjarat mill-eredi tat-tron tar-Renju Unit f'pajjiżna saru waqt li ommu ir-Reġina Elizabetta II kienet ir-Reġina ta' Malta qabel ma Malta saret Repubblika fl-1974. Fis-seklu 21 il-Prinċep Karlu ġie Malta darbtej. F'Novembru tal-2015 flimkien mal-familja Rjali kien hawn għall-laqgħa ta' ċogim. Ironikament Malta kien l-aħħar pajjiż li żaret ir-Reġina qabel ħallit din id-dinja is-sena li għaddiet. Karlu kien fostna wkoll f'Ottubru ta' 6 snin ilu meta ġie biex jindirizza konferenza dwar l-oċeani u tibdil fil-klima. Hawnhekk huwa fakkar ukoll il-75 sena mindu ingħatajna il-George Cross għaqlubija li pajjiżna wera waqt it-tieni gwerra dinjija. Ir-rabta ta' Malta mal-familja Irjali deret biċ-ċar wara il-mowt tar-Reġina f'Settembru li għadda meta flaqa bejn il-President George Vella u Re Karlu III huwa qal li Malta hija tal-familja u sostna s-sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol ta' restawlet isir Villa Gwardamanġa, il-post fejn għexet ommu fi żmien li għexet f'pajjiżna.